Għaxat m'għandux soluzzjoni dwar is-serq fil-kontijiet tad-dawl, il-gvern ta' Roberta Bela qed jipprova jwaħħal fil-Partit Nazzjonalista minkejja li issa l-Partit Laburista ilu aktar minn 8 snin fil-gvern. Xhieda ta' dan u l-mod kif 3 snin wara li Joseph Muscat kien irrikonoxxa t-taħwit fil-mod kif jinħarġu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, sissa l-gvern għadu mingħajr soluzzjoni. Il-konferma waslet mingħand il-Ministru Miriam Dalli, persuna qrib ħafna ta' Roberta Bela, tant li kien Bela stess li għażilha biex tkun fil-Parlament Malti u eventwalment Ministru tal-Enerġija. Mistoqsija minn Net News jekk għandix idea ta' meta dan it-taħwit li s'issa sarraf f'serq ta' miljuni ta' euro minn but il-Maltin u l-Awċin se jkun indirizzat, Miriam Dalli urid biċċar li l-gvern s'issa m'għandux soluzzjoni. Noħorġu b'soluzzjoni studjata li ma tkunx qiegħda tagħmel jew tpoġġi lil ħadd fi żvantaġġ. 3 snin ilu l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien qal fuq ix-xandir tal-Istat li l-gvern immexxi minnu kellu jsolvi din is-sitwazzjoni matul is-sena ta' wara. Madankollu sforz il-kriżi politika li ħakmet lill-gvern tiegħu fl-2019 dan is-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma baqa' ma ġiex indirizzat. Minn dakinhar għaddew sentejn oħra u evidenti li l-gvern għadu ma sabx is-soluzzjoni. Minflok u minkejja l-sitwazzjoni ħoloqha l-Gvern Laburista, il-Ministru tal-Enerġija allegat b'mod partiġan li dini problema li ħoloqha l-Partit Nazzjonalista. Interessanti wkoll kif għall-problemi li ħoloq il-Partit Nazzjonalista jistenna soluzzjonijiet minn għandna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech diġà għamilha ċara li gvern ġdid immexxi minnu jara li l-poplu jingħata lura l-flus kollha li nsteraq mill-Gvern Laburista. Għal din il-proposta, il-poplu wieġeb biħġaru għal kampanja li bija l-Partit Nazzjonalista qed jitlob aktar informazzjoni mill-Maltin u l-Awċin ħalli jkun jista' jrott lura il-flus misruqa mill-kontijiet.